Il-Partit Laburista qal li l-Parlament ma jistax ikun ostaġġ ta' klikka li tmexxi lill-Partit Nazzjonalista u qal dan fi stqarrija l-ħadd b'reazzjoni għad-dikjarazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista brabta man-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi għal kariga ta' Kummissarju għal ħarsin tal-Standards fil-ħajja pubblika. Fil-fatt il-ħadd filgħodu l-Kap Nazzjonalista kompla jsostni kif il-Partit Nazzjonalista ħajkompli jivvota kontra din in-nomina fil-Parlament. Fi stqarrija tiegħu il-Partit Laburista sostna li f'kull okkażjoni li jkollu il-kap tal-Oppożizzjoni qed jipprova jibqa' jaħrab il-fatt li kien hu stess li qabel dwar in-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi. Tantu hekk li Bernard Grech mhux biss l-ewwel qabel il-Prim Imħallef Emeritu jkun nominat għal din il-kariga, iżda meta awġulu jdeħħ qal li kienet jaqbel man-nomina tal-Prim Imħallef Emeritu għal kariga ta' Ombudsman, kariga tal-istess profil u importanza bħal dik ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, tant li din il-kariga tal-aħħar toħroġ mill-Kostituzzjoni ta' Malta. Għalhekk il-Partit Laburista baqa' jsostni li l-attitudni tal-kap tal-Oppożizzjoni hija waħda kapriċċjuża u għalhekk il-Parlament ma jistax ikun ostaġġ ta' klikka li tmexxi lill-Partit Nazzjonalista minn wara l-kwinti, l-istess klikka li tawweġ idejn il-kap. Il-Partit Laburista rrimarka wkoll li jekk Bernard Grech komdu ostaġġ ta' din il-klikka dik tibqa' affarijiet tiegħu. Madankollu il-Parlament m'għandu qatt ikun f'dan l-istat. Intant il-Partit Laburista qal ukoll li l-mekkaniżmu li qed jipproponi l-Gvern fil-ħatra ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika għandu lan li jwassal għal qbil b'żewġ terzi tentattivi fil-Parlament għal dan il-lan isiru għal aktar minn darba. Fl-istess ħin joħloq żblokk biex il-kariga ma tibqax vakanti jekk ikun hemm attitudni kapriċċjuża bħal dik tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista temm l-istqarrija jgħid li fuq kollox dak propost u l-istess mekkaniżmu li kienet ipproponiet l-istess Oppożizzjoni f'dokumenti tagħha u l-Kummissjoni Venezja. Fl-aħħar jiem l-Aqda Repubblika mmexxija minn Roberta Colina, hu d-deputat nazzjonalista Carola Colina u l-Partit Nazzjonalista ħarġu kontra l-mekkaniżmu li qed jipproponi l-Gvern għal ħatra ta' Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika.